Iż-żfin huwa l-aqwa għodda għal persuni bil-Parkinson's u Malta għandha fost l-aqwa programmi fl-Ewropa għal dan il-għan. Kien dan is-sentiment li għadda David Lenthal, żeffien mill-Istati Uniti, li ilu iktar minn 23 sena jgħallem iż-żfin lil persuni li għandhom il-kundizzjoni tal-Parkinson's. Fost id-29 pajjiż madwar id-dinja li żar, Lenthal iddeċieda li jiġi Malta. Kruta One jużar waħda mill-klassijiet ta' taħriġ li mexxa fostna, kemm għal persuni bil-kundizzjoni u qrabathom, kif ukoll lil dawk li jaħdmu fis-settur u jixtiequ jgħallmu żfin bħala terapija għal nies bil-Parkinson's. Mal-mikrofonu tagħna u spjega li żfin mhux biss ta' benefiċċju kbir b'mod fiżiku għal min għandu xi tip ta' marda kronika simili, imma wkoll jgħin mentalment għax tali persuni jħossuhom iżjed jagħmlu parti minn komunità sabiħa u inklusiva. I often say that dance fits Parkinson's like a glove. I think dance provides the perfect intersection of strong physical activity, cognitive stimulation, expressive opportunities, the ability to speak with your body, and that social component that's so important when we're living with a chronic disease. And really for all older adults, we all want places where we can connect with others and have a sense of belonging. Fil-fatt laqda mhux governattiva Step Up for Parkinson's toffri klassijiet bla ħlas ta' żfin għal nies li jgħixu bil-Parkinson's f'postijiet differenti madwar Malta, fosthom ħalsafi, is-swieqi, in-naxxar, ir-Rabat u Birżebbuġa. David Lenthal spjega li mal-wasla tiegħu f'Malta ħass ċertu sens ta' għaqda għax għalkemm il-ħajja ta' persuna bil-Parkinson's mhijiex dejjem wartu żgħar. Dawn il-persuni li jitgħallmu qed jagħmlu dan bilan li jagħmlu l-ħajja ta' ħaddieħor ftit iktar faċli. The Malta program is one of the most established programs in Europe. It has turned out this year to be a reality, and I'm so pleased because what I sensed here is that there's a vibrant community of people living with Parkinson's who want to engage in dance, who get great benefit from dancing, but also a community of teaching artists who are dedicated to supporting that community of people living with Parkinson's. Sa dan it-tant fis-26 ta' Ottubru li ġej b'xandira diretta fuq One, Step Up for Parkinson's se tkun qed tagħmel maratona televiżiva bl-isem ta' ħajja aħjar.